Kienet din is-somma sabiħa li jinġabret matul il-maratona ġbir ta' fondi bit-tema importani. Maratona li saret propju bilan li tkompli twassal il-viżjoni ta' Monsinjur Viktor Grek li persuni li jkunu qegħdin jitħabtu mal-vizzju ta' droga ikollhom ċans li jirriabilitaw ruhom u jgħixu ħajja ġdida. Jimpurtani jittellat matul il-jum tas-Sibt mill-11 ta' filgħodu u tagħmet għaddejja sal-11 ta' filgħaxija. Il-maratona xandret fuq l-istazzjonijiet lokali kollha fosthom fuq Net Television. Matul din il-maratona kienu bosta il-persuni li qasmu l-esperjenzi diffiċli tagħhom u rringrazzjaw lil Caritas Malta tal-li għanitom jelbu il-vizzi. Matul il-jum il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Borġ, kien preżenti għal din il-maratona flimkien ma' Sera. Fil-messaġġ tiegħu huwa sostna li l-ebda individwu m'għandu jibża jfittex l-għajnuna. Preżenti kien hemm ukoll numru ta' politiċi, preżentaturi popolari u anke personalitajiet li jingħaqdu għal din il-kawża ġusta.